Il-Ministeru għal-Għawdex jikkonferma li 80% tax-xogħlijiet fuq triq l-imġar fin-Nadur huma lesti. Dawn inkludew il-bini mill-ġdid ta' triq, sistemi ġodda ta' sigurtà u l-bini mill-ġdid tal-ħitan. Żorna x-xogħlijiet li għaddejjin hawnhekk ġewwa triq l-imġar, triq li kienet krollat fis-snin li għaddew, triq li llum qiegħda tinbena mill-ġdid bi struttura komplessa però interessanti ngħid jiena fejn apparti li din hija triq mibnija fuq it-tafal, rajna li jkollna struttura a propositu għal dan u llum nistgħu ngħidu wkoll li għandna 80% tal-kostruzzjoni ta' di triq li hija kompluta. Partijiet mit-triq kienu jeħtieġu l-kostruzzjoni ta' structural reinforced friction piles fil-fond ta' 22 metru u l-kolonni strutturali ta' fuq, travi u struttura ta' triq rinforzata. Il-Ministru għal-Għawdex irringrazzja l-ħaddiema li anke fl-eqqel tas-sajf qed jibqgħu għaddejjin bix-xogħlijiet f'din it-triq sabiex tkompli titjieb is-sigurtà u l-poplu Għawdxi jkollu t-toroq li jixraq lil din il-gżira.